Ftit sigħat qabel l-istrina l-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Miriam Vella żaru l-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop fejn it-tnejn 26 ta' Diċembru se ssir l-istrina 2022. L-edizzjoni ta' din is-sena għandha dera ġdida u aktar friska u se tkun qed tiġi mxandra bejn nofsinhar u nofs il-lejl fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni lokali kollha. L-edizzjoni ta' din is-sena se tinkludi wkoll attività f'Villa Randil, ir-Raba' Għawdex, fl-istess ħin li se tkun għaddejja l-istrina f'Ħalkirkop. Filwaqt li osserva l-aħħar tħejjiet taż-żoni fejn se jsir id-divertiment, fejn jitwieġbu t-telefonati u jintlaqgħu il-pledges għal The Malta Community Chest Fund, il-President Vella ringrazzja l-ħaddiema u l-volontira kollha li ilhom bosta jiem jippreparaw għax-xandira maratona. Il-President Vella spjega li huwa impressjonat li kważi kollox jinsab lest u issa jinsab ħerqan biex l-għada tal-miliet jibda jilqa' in-nies bid-donazzjonijiet. Il-President qal li jittama li minkejja d-diffikultajiet wara sentejn ta' pandemija din is-sena jkun hemm aktar attività fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop. Jiena nawgura li dis-sena minkejja il-diffikultajiet kollha u minkejja kollox wara sentejn pandemija ikun iktar libertà li jkun hawn iktar preżenza ta' nies hawnhekk u anki tkun iktar il-moviment ikun iktar liberu, però l-iktar ħaġa importanti huwa li kemm jista' jkun nagħmlu l-almu tagħna kollu ħalli intallaw l-ikbar somma li nistgħu bħala flus għal Community Chest Fund. Iċ-Chairperson tal-Bord tal-Amministraturi ta' The Malta Community Chest Fund, is-Sur John Huber, qal li dan il-miliet m'hemmx rigal isbaħ milli wieħed jagħti għotja biex jgħin lil ħaddieħor li jkun għaddej minn żmien diffiċli. Jiena naħseb hemmx rigal isbaħ li inti tħossok tajjeb, li tħossok li għamil differenza u li tħoss li għamil differenza għal persuna li jibqa' jgħix, li kollu d-dinjità u inti ma tafx minnu hija l-ikbar att ta' karità, però l-iktar ħaġa li inti ġolok tħossok tajjeb.